prepared to arrive here on time for the votes. For 1 minute and a half now, Miriam Dalli. Grazie Chair, grazie Kommissarju. Qegħdin nitkellmu dwar miljuni ta' ritratti online ta' pornografija ta' tfal. Aktar minn 70% minnhom ta' tfal ta' anqas minn 10 snin. Dan huwa ħiel żgħir tar-realtà għaliex qegħdin nitkellmu dwar attività illegali li tagħmilha impossibbli jew diffiċli ħafna biex niddeterminaw bl-eżatt in-numru ta' tfal involuti. Hawnhekk qegħda nitkellem bħala rappreżentant tal-poplu, imma fuq kollox qegħda nitkellem bħala omm, għaliex hemm eluf ta' tfal bħal ibni li huma vittmi ta' nies kriminali. U iva għandna d-dover li nipproteġu l-tfal u nofrulhom ħajja serena fejn jilagħbu ma' tfal oħra u mhux inħallu lil min jisirqilhom l-innoċenza tagħhom. L-internet huwa sors imprezzabbli ta' informazzjoni, imma huwa wkoll meqjus bħala l-mezz ideali għal min irid iqassam u jiddawnlowdja ritratti pornografiċi ta' tfal b'mod anonimu. Ifisser li naqbdu u nimblukkaw jew nillimitaw l-internet, ċertament dik mhijiex is-soluzzjoni. Hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea tiffoka fuq żviluppi teknoloġiċi bħad-darknet, is-suq illegali online li jiġi aċċessat minn infrastrutturi anonimi bħal Tor Network. F'Novembru li għadda l-Istati Uniti u anki l-Unjoni Ewropea naqdu flimkien fl-Operazzjoni Onimus kontra dawn l-infrastrutturi. Hemm bżonn li nespandu ħidmiet globali bħal din biex nittargetjaw il-pornografija ta' tfal online. U hawnhekk nappella wkoll il-Kummissjoni Ewropea biex tadatta d-direttiva 2011 għal dawn ir-realtajiet ġodda. Ħafna drabi ngħidu li t-tfal huma l-akbar riżorsa li għandna u fl-istess ħin id-drittijiet tagħhom jiġu njorati. Il-marka li jħalli fuq it-tfal dan l-abbuż hija l dejjem għaliex dak ir-ritratt u dak il-filmat jibqa' jiġri magħhom. Thank you. Vielen Dank. Nächster Redner für eine Minute Branislav Skripek. Dziękuję pan predsedajúci. S nástupom týchto nových technológií nám tu vyrastá generácia mladých ľudí a detí, ktorí ovládajú technologické novinky o mnoho lepšie ako ich rodičia a pedagógovia. Preto je oveľa ťažšie pre rodičov, ktorí majú prvotnú zodpovednosť za výchovu svojich detí.